43 sena ilu nħasdet ħajja tfajla ta' 15-il sena. Fil-fjur ta' ħajjita Karin Grech, bint it-Tabib Edwin Grech nqatlet innoċentament permezz ta' ittra bomba. Kien fit-28 ta' Diċembru tal-1977 fl-eqqel ta' strajk tat-tobba lill-Professur Edwin Grech ma obdiex u baqa' jagħti servizz lill-pazjenti li Karin Grech nqatlet. F'dara Karin kienet fetħet pakkett imgeżwer f'karta tar-rigali tal-Milied. Ħdejha kien hemm ħuha Kevin. Ftit wara li fetħet il-pakkett il-bomba li kien hemm splodit. It-tfajla kienet ittieħdet l-isptar sal-luqa, iżda sfortunatament mietet ftit minuti wara. Hija kienet ġarbet ħruq estensiv. F'qudiesa tal-funeral konċelebrata mill-Arċisqof ta' dak iż-żmien Monsignor Mill-Qtil kien sejjaħ dan l-att barbaru bħala l-ewwel attakk terroristiku fil-pajjiż. Għal-funeral kbir li kien sar kienu bosta li attendew. Dakinhar tal-qtil ta' Karin Grech it-Tabib Karwana li mbagħad kien deputat laburista kien irċieva pakkett bitra bomba iżda fortunatament il-bomba ma ħaditx. Il-każ tal-qtil ta' Karin Grech baqa' ma kienx solvut iżda l-Qorti kienet iddikjarat li dan kien qtil politiku. Xi ħaġa li Gvern Nazzjonalista li kien ordnat jagħti kumpens lill-familja Grech ma qabilx li kien qtil politiku. Il-Qorti kienet tat kumpens ta' ftit aktar minn 400,000 euro iżda l-ħajja tal-bniedem ma fiha l-ebda prezz. L-ebda kumpens ma seta' jagħti s-serħan lill-familja Grech li tilfet tfajla għażiża liha. Aktar minn 4 deċenji wara, il-ġustizzja għadha ma saritx. Lil Karin ma ninsawix.